Il-pulizija arrestat 5 persuni, inkluż minuri, li mistennija jiġu akkużati li aggredew li żagħżugħ Liam Debono barra l-post tax-xogħol tiegħu f'Ħalluqa. Il-każ seħħ il-ġimgħa wara nofsinhar għal ħabta ta' 2:30 meta Debono sab 5 jistennewh, daruh u qabdujtuh. L-ewwel investigazzjonijiet juru li l-argument aktar xbeda fil-jiem preċedenti dwar tfajla u wassal biex Debono stess sfida lil min kellu xi jgħid miegħu għal ġlied. Jidher li l-isfida ntlaqet iżda min kellu l-argument ħamja wkoll lil sħabu biex daru lil Debono u qabdujtuh. Dan wassal biex Liam spiċċa b'diversi tbenġil b'mod speċjali f'wiċċu u ttieħed l-isptar Mater Dei għall-kura iżda affirma biex ikun jista' jitlaq. Wara mir-rapport lill-pulizija qabel tella ritratt fuq il-midja soċjali fejn kiteb hekk 5 kontra 1, ħaħħa tajba din. Il-5 persuni mistennija jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Liam Debono li f'każ separat qed jaffaċċja lista twila ta' akkużi fost oħrajn l-attentat taqtil tal-Pulizija Simon Xkembri ix-xahar li għadda kien ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u garanzija personali ta' 40,000 euro.